L-istorja li se naqra llum miktuba minn awtur modern, awtur tal-lum, li ħareġ qatt ta' novelli u huma miġburin f'dan il-ktieb jismu L-aħħar ma jingħata u stejjer oħra. L-awtur huwa Bertram Portelli li kiteb ukoll romanz jismu Il-polz li baqa' jħabbat. L-istorja jisimha L-aħħar ma jingħata ta' Bertram Portelli. Abdullah bexxaq kemm għajnejh. Ħassu ġieħ ta' ras tal-biża'. Beda jipprova jaħseb fejn kien qiegħed. Fetaħ kemm oħra għajnejh u ra qudiemu geġwiġija sħiħa. Sema xi nisa jixeru, tfal oħra jibku u beda jara ħafna nies lebsin stramp qishom soldati. Induna li kien qiegħed ġo xi trakk li kien miexi. Dawwar ftit rasu lejn ix-xelluk u lemaħ xi irġiel u nisa oħra, il-kol bħarsa imnikta. Il-memorja li kien donnu tilef bdiet terġa' tiġih lura. Samira! ċaqlaq kemm xuftejh waqt li jagħmel sforz biex jipprova jleħħen xi ftit ħsibijietu. Fejn hi Samira? It-tfal! Samira fejnhom? Ħass il-paniku jaħkmu. Aktar minn kemm kien ħakmu l-baħar ftit sigħat qabel meta hu, Samira u ż-żewġ uliedhom inqelbu minn fuq id-dajsa li kienu fiha u bdew jissiltu mal-ilmijiet. Beda jiftakar. Kollox reġa' beda ġej quddiem għajnejh. Ftakar li f'nofs il-konfużjoni li kien hemm f'dak l-ilma kaħli kien ħareġ rasu minn taħt l-ilmijiet u beda jfittex bġenn lil bintu ta' 8 xhur li sa ftit qabel kienet f'ħoġor omma. Ftakar li beda jgħajjed u jfittex lil Samira, imma ma li maħiex. Ftakar li beda jwerżaq isimha u isem uliedu iżda t-twerżiqa qawwija tiegħu ma waslet imkien. Ma bedix jara fejn kien sejjer. Beda jarrex u jaqdef f'kull direzzjoni f'attakk ta' disprament biex jilmaħ u jsalva lill-uliedu. Odos fl-ilma u fetaħ għajnejh. Beda jara ħafna seqgħin ġo xulxin, jagħtu biex jippruvaw iżommu fil-wiċċ. Ra affarijiet li sa ftit qabel kien hemm fid-dajsa u tfalu kbar jissiltu għall-aħħar nifsijiet taħt dawk l-ilmijiet kiefra. Raw kol xi żewġ tiħluq miftuħa beraħ jgħajtu għajta sik tal-lajnuna waqt li brabja segwa l-ilma jimla fi glalen sħaħ lil dawk l-ġsma, daqt katavri. Lemaħ tifel żgħir li kien għadu kif kelmu ftit minuti qabel fuq id-dajsa bħalqu miftuħ beraħ iferfer idejh u saqajh bħarsa tal-biża'. Imbagħad bil-konfużjoni ma lemħux iktar. Lil Samara baqa' ma rajiex, lill-uliedu lanqas. Il-nifs beda jinqatalu u għalhekk telaf wiċċ l-ilma. Ħa nifs qawwi. Reġa' għajjat lil Samira. Reġa' għajjat lill-uliedu. Mingħajr ma stenna tweġiba, reġa' niżel taħt l-ilma jarrex b'kemm kellu saħħa. F'dawk il-ftit sekondi, ix-xena temm taħt kienet marret allar. Deru aktar nies, ħafna minnhom bajnejhom magħluqa jitmexxew biss mill-kurrent. Qabarhom kien tħejja min-natura. Ġisimhom indifen mingħajr servizz funebri. Id-disprat Abdullah taħarsa madwaru u għal darb'oħra telaf wiċċ l-ilma jgħajjat, jibki u jolfoq. Fuq rasu beda jaqla d-daqqiet ta' mara li ma kienitx taftom bit-tama fiera li se jirnexxiela s-salva. Il-biċċa njama li kienet qed isserraħ magħha sa ftit qabel kien ħadiela raġel ieħor. Abdullah qam kemm il-barra mill-folla li kien fiha biex ma jkomplix jaqla fuq rasu u bid-dmuħ ġelbel minn għajnejh li l-baħar ħadu u ħaltu miegħu u għamlu tiegħu isu qatt ma kien xejn, Abdullah kompla jgħajjat isem l-eżiż tiegħu. Kien kollu sforz għal xejn. Ir-raġel beda jxenger rasu bħalli kieku ma rridx jemmen li kien qed jgħix ir-realtà. Mill-bogħod lemaħ resqin żewġ dajjes.
Abdullah it-tama li jiġbruhom u li fost in-nies fuq id-dajjes isib lil martu u liż-żewġ uliedu. Imbagħad ħass li xi ħadd iniżlu l-isfel u beda jibla ħafna ilma. Ipprova jerġa' jitla' l fuq, iżda min kien qed jinbuttaħ l-isfel u jżomm miegħu ma rridx jitilqu. Nifsu beda jinqata'. Abdullah ma felaħx iżomm aktar in-nifs. Fetaħ ħalqu u beda jibla l-ilma. Tal aħħar ftit sforzi biex jitla' l fuq, iżda baqa' ma rnexxilux. Imbagħad ħassu jintilef minn sensieħ. Dawn il-ħsibijiet komplew għaddejjin minn moħħ Abdullah waqt li kompla jħoss rasu tafas u jaqbes bl-iskossi li beda jieħu trakk li kien fih. Ma ftakarx kif kien spiċċa hemm. L-aħħar memorja tiegħu kienet it-tislit tal-ħajtu taħt l-ilma. Il-biki ta' xi wħud li kien hemm fuq it-trakk kompla jġibu konxju li s-sitwazzjoni xejn ma kienet sabiħa. Għamel sforz kbir biex minn mimdut iqum ftit u jħares madwaru bit-tama li jilmaħ lil Samira u lil uliedu. Rasu kompli tafas u kif qam jittawwal ħassu bla saħħa u instabat lura għal daru. Beda jibki f'qalbu għax ma felaħx jagħmel ħoss ta' tinwieħ. Ħass l-istonku jafsu bil-ġuħ u xoftejh mejtin għal qatra ilma mhix milħa. Beda jibla r-rieq biex forsi jikkuntenta mqar ftit lill-istonku. Ma kull bela rasu komplit it-tektek. Reġa' għamel sforz u prova jqum biex jara jilmaħx lil martu. Iżda ma rnexxilux. Beda jċaqlaq xuftejh u jlissen isimha minn taħt l-ilsien. Iżda xuftejh biss kienu qed jaħdmu. Il-vuċi kienet donna tarqet bl-ilma. Ma damx ma reġa' ntilef minn sensieħ. Giovanna Abdilla Borġ Kostanzi qabdet ir-remote control f'idejha għax kienu se jibdew l-aħbarijiet. Mesħet idea mimlija frak tal-crisps fit-tixju li kella fuq il-mejda ta' qudiema u għafset il-buttuna tar-remote control biex tolli l-volumi. Stirat saqajja l-barra bidwiefer għadhom kemm tlestew mill-pittura biex joqogħdu komdi fuq il-banketta radba li kella qudiema. Imbagħad għedet fil-ġemp ir-rivista li kienet irċevit bil-posta dwar Slimming Treatment li jibda jaħdem mal-ewwel 3 ijiem li tippruvaħ. F'dawk l-aħħar jiem bdiet tinkwieta għax intebħet li ma setgħetx tibqa' tespandi bil-minuti. Biex isserraħ il-kuxjenza ħasbet li ma kellix tort sa barra li kienet qed teħxin. Kollox kien iħajjara biex tibqa' tibla sa ma tħossha se tixpakka. Ir-riklam li ġabu qabel l-aħbarijiet ukoll kien iħajrek għal buffet lunch il-ħadd nofsinhar u l-aħħar voucher li kienet rebħet kien ikla għal 2 f'lukanda ta' 5 tilel. Kif seta' tirrifjutaħ? Bdiet is-sigla tal-aħbarijiet. Giovanna ġembet rasa lejn abta u xammita riħa ta' araq. Da s-sajf misħut tkun għadek tinħasel u terġa' tibda tinten wara ftit. Se jkolli nieħu xawer ieħor. Ġatti let wieħed illum xi dwejjaq. Sadattant fuq l-iskrin deret Silvia Mallija li dakinhar kellha f'idejha l-bulettin tal-aħbarijiet ta' filgħaxija. Il-lipstick aħmar ma tantx ixirqilha, iġġudikat mill-ewwel Giovanna hekk kif b'surita Silvia imliet nofs l-iskrin. Imbagħad tefed 2 krispiet oħra f'ħalqa bħala akkumpanjament waqt li tisma' lil Silvia. Nibdew bl-aħbarijiet prinċipali li għadha kemm daħlet inna propju ftit tal-minuti ilu. Dajsa li kienet qiegħda ġġorr madwar 140 immigrant u li kienet tinsab 40 min nautiku l barra minn Malta ġiet interċettata mill-Forzi Armati ta' Malta. Jidher li għal xi raġuni id-dajsa bl-immigranti inqalbet qabel ma waslet il-patrol boat P24 biex issalva lil dawn l-immigranti.
Il-Forzi Armati ta' Malta rnexxielhom isarvaw 112 l-immigrant, 70 raġel, 35 mara u 7 tfal. 3 trabi instabu marqa flimkien ma' 10 irġiel oħra u 5 nisa. Xi persuni oħra li kienu abbord id-dajsa baqgħu ma nstabux. Il-grupp iddaħħal f'xatt it-tiben u mbagħad ittieħed lejn il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar investigazzjoni. It-tfittxija għal aktar persuni li kienu abbord id-dajsa għadha għaddejja. Giovanna kerħet wiċċa u fil-ħin fil-kċina daħlet Maja binta l-kbira biex tixrob xi ħaġa. Reġgħu daħlu Maja ta' xiex, aktar suwed? ħadet qata l-oħra. Xi 140 oħra semmit, ma nafx fejn se nqeduhom. Da żgur, ħala 16 għal wiċċhom. Messhom ħallewhom hemm ta' parsi ma rawhomx. Ektar jitħajru jiġu, la jafu li qed inżommuhom. Imlewna, doqt jordmuna. Maja ħarġet pakkett ġus mill-friġġ u fittxet fuqu biex tara kemm kellu kaloriji. Kikun ikkmanda jien il-pajjiż, nibatom lemmu daqshekk. Ma nistgħux nibqgħu nċedu għal kollox. Mor fehmhom lill-irjus il-kbar, ħadd mu kapaċi juri snienu, imbasta kollhom paroli. Giovanna komplit naqqar l-aħħar ftit crisps li kellha fil-pakkett. X'ħin b'subajja ħasset il-qiegħ tal-borża battala, qalet lil binta biex tnewlilha l-pakkett gallettini li kellha miftuħ fuq il-kabed. 8 kilometri l-bogħod, il-kamra sewdiena bid-dlam li kien waqa' kienet għadha kemm tat merħba lil grupp imdaqqas ta' rġiel li uħud minnhom kienu bil-qiegħda mal-art u oħrajn mimduda. Ħadd ma kellu aptit jitkellem. Il-biċċa ħobs li missew maħalqhom ħassewa manna imwassla għandhom miraklu. Kull taqtira ta' ilma li bdiet tmiss mal-sienhom mejjeta l-ilma safi ħassewa ħolma li saret realtà. Il-jiem sħaħ bil-ġuħ u bil-għaċċ kienu ħmar il-lejl li lanqas fuq l-akbaradu tagħhom ma xtaquh. Il-bixra ta' wiċċhom kienet tajjat id-disprament tat-telfa ta' familthom li kienu ħallewhom warajhom fartom jew f'dik li xi darba l-kbarat kienu ħallewha tkun arthom. Il-passi tqal tal-pulizija jterqu tul il-kuritur kienu jdamdmu qalb il-binieri. Abdullah la kien għadu ra lil-martu u lanqas lill-uliedu. Ma kienx jaf kienux fil-bini li kien fieħu, inkella kienux mitlufa jew mejta x'imkien. In-nuqqas ta' ħbar tagħhom kompla jtirtaqlu qalbu. Distonku beda jisimgħu igerger u rasu kienet għada qed tħabbad bil-goff. Ħassu għajjien minn kollox, anke minn ħajtu. Il-problema tal-obeżità f'pajjiżna jidher li se tkompli tippersisti. Hekk kif riċerka li għadha kemm saret mill-għaqda dinjija tas-saħħa turi li l-Maltin bil-ktieb B-Slim fuq koxxita u bil-pakkett gallettini f'idejha, Giovanna kompli tissegwi. Ma rriditx tqum qabel tisma' r-rapport tat-temp biex tara kemm kienet se tkun it-temperatura. Dal-aħħar il-burdata tagħha saret dvarja skont jekk is-sħana tkunx qawwija wisq jew le. U hemm tintemm l-istorja tagħna l-aħħar majnata mill-ktieb ta' Bertram Portelli bl-istess isem.